L-aħħar suċċess tiegħek fil-Ġappun mill-ġdid l-ewwel fil-klassifika. Xi tajt liktar dwar dan kif? Eżattament, hija xi ħaġa inkredibbli għalija li għadd minn darba konsekuttiva reġgħet l-ewwel fil-quċċata tal-Ġappun. Hija kanzunetta li ġib l-isem ta' Chicago u hija wkoll tal-grupp Arashi, ġifieri produċejt u ktib din il-kanzunetta lill-grupp ferm popolari Arashi. Dan il-grupp huwa segwit mid-dinja kollha, ġifieri apparti li fil-Ġappun fl-ewwel ġurnata u nofs bi 300,000 kopja tas-single. Is-single sejra tajba wkoll f'quċċati ta' pajjiżi oħrajn fid-dinja kollha, ġifieri hija xi ħaġa ta' bla kliem nista' ngħidlek. Issa għada wkoll li jiġi s-sibt ser tkun ukoll parti minn film kbir li ħireġ ukoll fil-Ġappun u ser tkun it-theme song ta' dan il-film, jiġifieri mhux se neqfu hawnhekk, ħadd tkompli sejra din l-avventura sabiħa, hija xi ħaġa inkredibbli u hija xi ħaġa sabiħa wkoll li qed insiffu kbir u kumment isbih mill-Maltin, jiġifieri kulħadd qed isegwi din l-avventura miegħi u nirringrazzja verament lil kulħadd u grazzi tal-interess tagħkom ukoll.